Trasal qorti l-uffiċjal ta' Transport Malta Clint Aksisa wara li l-medja kixfet il-ħmieġ li għaddej bħalissa fl-entità li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru Ian Burch. Fosthom każi serjissimi ta' fastidju sessuali fuq numru ta' impjegati tal-istess aġenzija. U dim il-Maġistrat Claire Staffraġ Zammi ta' Aksisa kien akkużat li fastidja lill-impjegati ta' Transport Malta u wieġeb mhux ħati ta' dawn l-akkużi bil-Maġistrat ta' tieħ il-libertà provviżorja fuq garanzija personali ta' 30,000 euro u depożitu ta' 10,000 euro u ġew wkoll ordnat jiffirma l-assa 3 darbit fil-ġimgħa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' ġurnalista ta' Newsbook staqsiet lill-mexxej laburista Roberta Bela propju dwar dawn l-allegazzjonijiet li kienu jinkludu diversi rapporti ta' impjiegi rranġati għal nies bla kwalifiki neċessarji, jobs maħluqa għal persuni mid-distrett ta' Borċ, jobs li sejħiet għalihom ġew emendati biex jitolbu kwalifiċi ferm aktar baxxi minn dawk meqjusa bħala meħtieġa għal karigi vakanti u ħafna allegazzjonijiet oħra. Apela fit-tweġiba tiegħu lill-ġurnalisti qal li ma kienx marraf b'dawn l-allegazzjonijiet. Dwar allegati abbużi fih dan Transport Malta, inkluż allegazzjonijiet ta' sexual harassment u allegazzjonijiet oħra dwar kif ġew irranġati calls għal xogħol biex jitlu in-nies li huwa tisejħilhom u nies li fih dan Transport Malta li tkellmu miegħu tal-qalba. Ħatkun qed tagħmel xi ħaġa dwarha. Transport Malta għandha l-awtonomija tagħha u naturalment hija libera li tieħu kwalunkwe deċiżjoni illi tħoss li hija xierqa fiċ-ċirkostanzi. Clint Aksisa li qed jaffaċċja akkużi serji jidher spiss ma' Roberta Bela u fl-aħħar jiem kien preżenti għall attivitajiet tal-kampanja tal-Labor. Aksisa kien arrestat il-ħamis sigħat wara li l-medja żvelat l-allegazzjonijiet goffi u dettalji ta' dak li qed jiġri fit-Transport Malta. Sissa għadu mhux magħruf jekk il-Pulizija u qed investiga l-allegazzjonijiet l-oħra ta' korruzzjoni fl-Aġenzija ta' Ian Burch.